church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Narfu ħtijietna, nistqarruhom u nitolbu l-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispiritu Qaddis tiegħek biex ikunu qawwija fil-fidi u ħabbrieka fl-emil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej. Misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tgħammar fart tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jgħammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra. Min jifhimha? Jien hu l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Raddu ħajr lil Alla. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjar ar-riħ, għax it-triq tat-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu.
mistennijin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġelani jilbes il-porpra għażel mill-ifjen u l-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru biex xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad mitlani wkoll u difnuh. Dan kif sapruħu fid-tbattijiet ħorox fart l-imwiet. Refa' ħarstu mill-bot remaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U alla leħnu għallu: Missier Abram, ikollok ħnina minni u ibat lil Lażru ibil tarf seba' u fl-ilma ħajtaffil in-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Allu Abram: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażen irċevih f'ħajtu. Immiss huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed bagħti. Barra minn hekk hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Allu lani: mela nitolbok missieri batu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Allu Abram: għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Allu dak: le Missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram: jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Ħanurikom ritratt għax laqegħdin fuq it-television nistgħu nagħmluha. Qed tarawha din il-mara. Jekk nistaqsikom min hi, probabbilment tgħiduli dika mara fqira miskina u tidher illi tgħix fit-triq għax m'għandix dar, m'għandix saqaf fuq rasha. Sfortunatament hawn numru mhux ħażin ta' nies bla dar u fqar li mhux talli m'għandhom saqaf fuq rashom talli ġieli laqqas ikollhom xi jieklu. U dawn in-nies ma jkollhomx isem. Ħadd ma jaf bihom. Jgħidu dik li tkun fil-kantuniera dak li jkun fl-isqaq. Din il-mara għand'isem. Għax din il-mara li rajnija fir-ritratt kienet President tal-Finlandja għal 2 terms wara xulxejn. Immaġinaw l-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta, Mirjam Spiteri de Bono, tilbeż hekk bi ħwejjeġ mislufin u diżutli u tmur tagħmel ġurnata fit-triq bħal ma għamlet din il-President tal-Finlandja. Għal xiex għamlet hekk il-President tal-Finlandja? Għax kellha qalb soċjali. Riedet tgħin lill-batut u l-fqir u hekk għamlet tul il-Presidenza tagħha. U allura qalet biex inkun naf minn xiex jgħaddi l-batut u l-fqir, ħanamilha ta' fqir u batut ta' xi ħadd bla dalar ġurnata u nara xi ħoss, ħammur fiż-żarbun tiegħu ħalli mbagħad inkun nista' aktar dejnhom. U hekk għamlet u għalhekk ġibdula dak ir-ritratt.
Tafx qalet wara ġurnata fit-triq? Qalet l-iktar li ħassejt mhux li batejt il-ġuħ u l-għaġġ għax għattem ġurnata sħiħa, imma li ħadd m'għandenja ruħu jieqaf u jgħid li jisma' ħi inti orrajt. Għandek bżonn xi ħaġa, ħanġiblek imqar fl-ixkun ilma. Ħadd qisni ma neżistejx. Ħadd ma kien jimpurtah minni. U din il-ġrajja vera tiġbaħ il-ġrajja li kellimna fuqha il-Vanġelu tal-lum meħud minn Salluqa. Dak il-fqir marit kollu ġrieħi, il-klieb kienu jmorru jilaqulu l-ġrieħi, bl-Ingliż ngħidu to add insult to injury. Kien imur wara l-bibda daklani, kien għani kbir, kien jilbes il-porpra, jagħmel pranzu kuljum mill-aħjar kuljum. Bil-liġi ta' Moseri tiħalli l-bib miftuħ meta jagħmel pranzu, apposta biex minnu fqir forsi jsib xi jiekol. U kien imur Lazzru. Il-Vanġelu lill-lani ma jagħtihx isem, lill-fqir jagħtih isem Lazzru biex jurina illi quddiem Alla kulħadd stbat u Alla jafek bisbek Alla volja id-dinja twarbek tiskartak, tidjurak, ma jimpurtajx minnek bħalma għamel Lani mal-fqir. U Lani qatt m'għandenja ruħu jagħtih xi jiekol. Kien jinjurah ma jimpurtax minnu, pjuttost kien jgħid dan x'jiġi jagħmel hawn kif idejjaqna għal il-mistidnin jien ma jgħidilniex il-Vanġelu qed inżidha jien. Taf x'kien jiekol il-fqir meta jgħidilna kien jipprova jiġba' minn dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Ħanajdilkom. Loqom tal-ħobs. Il-ħobs f'dak iż-żmien kien ċatt. Isu l-ftira tagħna aktar ċatta imma bħal pitta bred biex niftehmu. Ma kienx ikollhom srievet. Biex jimsħu ħalqhom kienu jaqbdu biċċa ħobs, jimsħu ħalqhom biha u jitfgħuha fl-ard. U Lazzru fqir u marit kien ikollu jiekol dik il-luqma ta' ħobs imċabsa bil-bżieq ta' ħaddieħor. X'ma jmurx l-infern, għax hekk jgħid il-Vanġelu, jien qed ngħid x'għid il-Vanġelu. Mietu tnejn. Wieħed mar il-ġenna għax qal mar fi ħdan Abram u l-ieħor ma marx il-ġenna. U qallu xi tbatija hawn minn fuq qallu bat lil Lazzru jbil subajh fil-ilma biex ixarrab li naqra xuftejja. U lil Lazzru injurahu bat lil Lazzru ried. Għaliex mar l-infern? Għaliex meta lil Lazzru ma kienx jimpurtah minnu, ma kienx jagħti kasu, min jaf kemm kienu jarmu ikel u Lazzru kien jipprova jiġba bil-loqom mċabsa bil-bżieq. Dik hija degradanti, nuqqas kbir tar-rispett tal-persuna umana. U min jiddisprezza l-persuna umana, min jiddisprezza lill-oħrajn, għax dak kien disprezz li tagħmel hekk, disprezz gravi, ikun qed jiddisprezza l-Alla, għax il-bniedem huwa xbija tal-Alla. Anzi, huwa aktar minn hekk għax mifdi minn Ġesu Kristu, għall-bniedem xerred demmu Ġesu Kristu. Il-bniedem għandu dinjità li tajilu Alla, min jiddisprezza d-dinjità, min jaffeċ id-dinjità ta' xi ħadd ieħor taħt saqajh bħalma għamel Lani ma' Lazzru
ikun qed jiddisprezza l-Alla. Fl-aħħar għallu hemm il-Musew il-profeti jisimgħu lilhom hekk iridu jikkonvertu, kienet jagħmel referenza għal kelma tal-Alla l-Bibja li f'dak iż-żmien kienet tasal sal-kitba ta' Muse, il-5 kotba tal-ewwel tal-bidu tal-Bibja u l-kitba tal-profeti. Jekk aħna Alla ħares qatta minna hekk, għexna b'tali mod li ma jimpurtaniex minn ħaddieħor, anzi niskartaw bli ma mmurrux ikollna ngħinuhom Alla ħares għamilna hekk. Imma jekk għamilna hekk, nirringrazzjaw l-Alla li għadnaw u nistgħu nindmu u l-kelma tal-Alla llum qed tistedinna biex nindmu. U biex nindmu irridu mpattu għad-dnub tagħna. U sakemm jifdlilna ħajja irridu nfittxuhom aħna lil foqra li msejknin li mwarbin u ngħinuhom. U hekk Alla jaħfrinna u bħalma għamel ma' Lażru joħodna fi ħdan Abram. Ngħidu tammar sħiħa fina l-kelma ta' Kristu biex il-Knisja ma tibżax tgħix u taħdem fost il-foqra u l-imwarbin filwaqt li tkun leħen profetiku għal min ma jiswa xejn f'għajnejn is-setana, nitolbu tammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu biex l-organizzazzjonijiet volontarji ta' karità isibu appoġġ u għajnuna mill-gvernijiet tal-post u mill-komunità internazzjonali fis-servizz li jagħtu lill-foqra, nitolbu tammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex min għandu l-mezzi u sinjur iħaddimhom għal ġid tal-oħrajn, speċjalment għal dawk li huma imwarbin, skartati u sfruttati. Tammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex aħna nafdaw biss fil-kelma tiegħek mulej u nqisuha bħala ir-regola tal-imġieba kollha tagħna. Tammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek qaddes mulej l-emil tagħna ta' qima biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna ta' tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżam fina drawwiet ħżiena. Terfarna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna.
Biħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima ngħidulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-semawit, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-semawit. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċ-ċoħon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leo, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-knina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla għamel li dan is-sagrifiċċju li offrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li nwettquh bl-emili t-tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jom, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-daw l-ewwel Sidna Ġesu Kristu tagħammet fix-xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jom għalik isma t-talb tagħna Ġesu li tbilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru Sidna Ġesu Kristu wera ruħu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina li ikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha u lil dak l-aktar jeħtieġu l-ħina tiegħek. Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom malik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru. Kristu għamel it-trasfigurazzjoni quddiem l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru, Ġesu Kristu jwaqqaf l-Ewkaristija. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtik kulli trid int kif fis-sema jgħida fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jom għalik isma t-talb tagħna Ġesu li tiblet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħannina u pija ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtik kulli trid int kif fis-sema jgħida fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirihom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħniena. Itlopalina. Om tal-grazzja talla. Itlopalina. Om mit-tama. Itlopalina. Om li żjed ċafja. Itlopalina. Om li żjed nadifa. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistħoq imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kolluk seta. Itlopalina. Xebba kolluk ħniena. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera tal-qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf.
Itlab għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlab għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlab għalina. amara ta' kull grazzja, Itlab għalina. amara ta' kull tiba, Itlab għalina. warda mistika, Itlab għalina. torri ta' David, Itlab għalina. torri ta' Lavorju, Itlab għalina. dar ta' Deb, Itlab għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlab għalina. bib tas-sema, Itlab għalina. kewba ta' filgħodu, Itlab għalina. saħħa tal-morda, Itlab għalina. kien tal-mitinbin, Itlab għalina. faraġ tal-migranti, Itlab għalina. faraġ tal-imniktin, Itlab għalina. għajnuna tal-insara, Itlab għalina. sultana tal-anġli, Itlab għalina. sultana tal-patriarki, Itlab għalina. sultana tal-profeti, Itlab għalina. sultana tal-apostli, Itlab għalina. sultana tal-martri, Itlab għalina. sultana tal-konfessuri, Itlab għalina. sultana tal-verġni, Itlab għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlab għalina. sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba, Itlab għalina. sultana mtella s-sema, Itlab għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlab għalina. sultana tal-familja, Itlab għalina. sultana tal-paċi, Itlab għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sina. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju, irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer li x-xitan u l-ispirti ħżiena, l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult, qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denja. Amen. San Giuseppe, Itlab għalina. San Sebastian Martri, Itlab għalina. San Turrokku, Itlab għalina. San Pawl Missirna, Itlab għalina. San Publiu, Itlab għalina. San George Preka, Itlab għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlab għalina. Beata Adeotata Pisani, Itlab għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Il-kbir karbir Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.